Eżi sħuti, għadna kif bdejna żmien ir-randan fil-liturġija tal-Knisja Kattolika. Il-Knisja Kattolika ma segwix biss il-kalendarju ċivili. Hija tqaddes iż-żmien billi tgħix il-ħajja ta' Sidna Ġesu Kristu tul is-sena liturġika. Is-sena liturġika kollha kemm hi timxi mal-festa solenni tal-Għid tal-Mulej. Jiġifieri il-ġrajja vera ta' dbatija il-mewt u l-qawmien ta' Ġesu mill-imwiet. Nhar l-erba li għadda li nsejħulu l-erba tal-imwiet u li hu l-bidu tar-randan, aħna bdejna nħejju ruħna għal dan il-misteru tal-Għid. F'dik il-quddiesa tqiegħed l-irmiet fuq rasna bħala sinjal li fakkarna li rridu nagħmlu penitenza sinċira waqt li nimxu fit-triq tal-Mulej li waslitu sal-mewt tas-salib qabel ma qam il-mewt. F'dik l-istess quddiesa dejjem jitħabbar l-Evanġelju li jipproponilna bħala emejjel tar-randan: it-talb, is-sawm u l-emejjel ta' karità. F'din l-ittra pastorali aħna se nagħmlu ftit riflessjonijiet fuq it-talb u fuq il-karità kif irid jgħixhom in-nisrani. Dan nagħmluh b'mod speċjali f'din is-sena tal-fidi. Ħalli nifhmu aħjar dak li għamilna verament insara biex ngħixu ir-randan aħjar. It-talb huwa dawk il-momenti li fihom aħna niġu f'kuntatt ma' Alla. Biex nagħmlu dan, irridu nħallu spazju fil-ħajja tagħna biex jidħol il-Mulej. Aktar ma nagħtu ħin lit-talb, aktar nistgħu nagħmlu esperjenza profonda ta' Alla. Ġesu talab qabel il-momenti deċiżivi tal-missjoni tiegħu. Qabel ma l-missier ta' xi għalih fil-Mamudija tiegħu, qabel it-trasfigurazzjoni, qabel ma temm il-pjan tal-imħabba tal-missier bil-passjoni tiegħu. U kien imur waħdu ħafna drabi f'xi post imwarrab biex permezz tat-talb jiltaqa ma' Alla l-missier. Wara li bat lin-nies, tela waħdu fuq il-għoljiet biex jitlob. X'ħin sar fil-għaxija kien għadu hemm fuq waħdu. Il-Katakiżmu tal-Knisja Kattolika jagħmel din il-konsiderazzjoni: tajt ma kienx id-dera tal-imallem jitlob li waslet lid-dixxipli tiegħu biex bħalu jikbru fix-xewqa li jitolbu u jkunu bnedmin ta' talb? Permezz tat-talb aħna nitlu f'relazzjoni ma' Alla. F'dan id-dialogu tagħna mal-Mulej aħna nirċievu d-dawl tiegħu u nisimgħu il-vuċi tiegħu. Għalhekk huwa ta' ġita lina meta nitolbu bil-kelma ta' Alla, biex tgħinna niftħu qalbna għall-verità li jrid jgħallimna Alla l-imbierek. Flittra li permezz tagħha ħabbar is-sena tal-fidi, il-Papa Benedittu 16 ħeġġiġna sabiex niskopru mill-ġdid it-toma tal-kelma ta' Alla li l-Knisja twaslilna b'fedeltà u mantnu ruħna bil-kelma tal-ħajja. Inkella l-uniku ħaġa li jkollna hija r-raġunar ta' moħħna u l-influenzi ta' madwarna. Hemm bżonn li nkunu mdawlin mill-Mulej u mill-kelma tiegħu biex insiru nafu x'inhi l-verità dwaru, dwarna stess, id-dinjità ta' kull persuna x'bija tagħha, u dwar l-erf li urina kif għandna nimxu fil-verità biex tassew ners u lejħ fil-kelma tiegħu u jdawwalna fuq x'inhu l-bniedem, x'in il-familja skont il-pjan tiegħu minn ewwel id-dinja għall-umanità. Raġel u mara li ħejju lilhom infushom bl-imħabba hekk li jsiru ġisem wieħed biex ikunu bħal bejta għal kull tarbija li jibgħat Alla. X'in il-Knisja, il-komunità fejn Alla jkompli jgħix fost il-bnedmin. U x'inhi l-umanità?
il-quċċata tal-ħolqin li fdalu fideħ biex iħarsu. Meta għallem lid-dixxipli tiegħu it-talba tal-missierna, Ġesu qalilna bli ma spirtu għandu jitlob in-nisrani. Intom u titolbu, tqogħdux tlabalbu bħal pagani. Dawn min għalihom li iktar ma jgħidu, aktar jistemgħu. Tkunux bħalhom għax missierkom jaf x'teħtieġu qabel ma titolbuh intom. Il-pagani kienu jaħsbu li l-ewwel ridu jikkonvinċu lill-Alat tagħhom biex jgħinuhom. Għalhekk kienu jgħidu ħafna kliem. Ġesu qalilna li m'għandniex bżonn nikkonvinċu lill-Alla l-Missier biex jgħinna. U diġà missierna u jaf x'neħtieġu. Mela rridu nitolbu b'fiduċja lill-Alla l-Missier. U fil-waqt tat-talb ninfetħu għall-grazzji tiegħu. Minn barra dawk il-mumenti tat-talb li fihom aħna nkunu waħedna mal-Mulej, hemm mumenti oħra meta nitolbu bħala komunità. Hemm grazzji ġodda li nirċievu meta nkunu fil-komunità nisranija. Ġesu qalilna, għax fejn tnejn jew tlieta ikunu miġbura f'ismi, hemm inkun jien f'nofshom. Il-Mulej qed jgħidilna li hemm valur ieħor fit-talb f'komunità, għax ikun immarkat anki bl-aqda ta' bejnietna, għax ikun hemm l-imħabba li tingħaqad mat-talb tagħna. Dan jgħod b'mod speċjali fil-Quddiesa fejn il-komunità tiltaqa' madwar il-kelma ta' Alla u l-Ewkaristija. Il-grazzji li nirċievu fil-Quddiesa ma nistgħu niksbuhom minn imkien ieħor. Jiddispjaċina li hemm diversi fosna li qegħdin jinqataw mill-komunità nisranija u mill-Quddiesa. Isimgħu x'jgħid l-awtur tal-ittra lill-Lud. Ma ninqatawx mill-laqat tagħna flimkien kif ħadu drawwa jagħmlu xi ħut anki f'dak iż-żmien. Għamlu l-qalb lil xulxin. San Ġagbu fl-ittra tiegħu jgħid dawn il-kliem. X'jiswa ħuti li wieħed jgħid li għandu l-fidi jekk ma jurijiex fl-emil tiegħu. Hekk ukoll il-fidi, jekk tkun waħedha u ma jkollix l-emil, tkun mejta fi anfisha. Il-grazzja tal-Mulej miqat għal persuna waħedha f'egojiżmu, iżda tingħata lill-persuna biex biha itinbidel biex tagħmel it-tajjeb lill-proxmu. Huwa wkoll permezz tax-xhieda ħajja tal-insara li Sidna Ġesu Kristu ikompli l-missjoni tiegħu li juri lill-bnedmin l-imħabba ta' Alla l-Missier. Alla jistedinna biex aħna l-insara nuri l-imħabba tagħna permezz tal-fidi. L-imħabba tan-nisrani ma tibdix minn emozzjoni biss ta' mħabba, iżda tibda minn att ta' fidi li jagħmel in-nisrani biex tkun verament imħabba ġejja minn Alla. Karità, mhux filantropija biss. Dan l-att ta' fidi jibda mill-fatt li kull bniedem huwa maħluq minn Alla, xbija tiegħu. L-imħabba nisranija tibda minn att ta' fidi li kull bniedem huwa xbija ta' Alla. U jew hi, minu jew min hi, in-nisrani imur lil-in minn dak li jidher minn barra. Kulur tal-ġilda, reliġjon, ġens jew sess. Biex taħt dan kollu jara xbija ta' Alla u jħobb lilu fihom. Aħna ma nistgħux inħallu li jkun hemm xi ħadd li ma nħobbuhx. Biex dan ikun possibbli, hemm erba' kundizzjonijiet li jridu jseħħu biex l-imħabba tagħna tkun karità. Trid toħroġ minn Alla l-imbierek. Hija l-imħabba li nirċievu minn għandu li biha nistgħu inħobbu kif iħobbu. Din nistgħu nirċevuha biss fil-mumenti ta' talb li bihom niftħu qalbna biex nirċievu l-imħabba tiegħu. L-imħabba li toħroġ minn Alla
trid tmur lilin minn kull imħabba oħra. Għaliex l-imħabba tal-bniedem, għalkemm tkun sabiħa, hija dejjem immarkata b'xi egoizmu. Għalhekk Ġesu jgħidilna, kunu mela perfetti, bħalma hu perfett missierkom li hu fis-smewiet. In-nisrani irid ukoll jagħmel xi darba f'ħajtu wieda miegħu innifsu u ma' Alla li se jħobb biss u ma jħalli xejn mis-sentimenti tiegħu innifsu ifixkluh milli jkompli jħobb. Għalhekk Ġesu fl-istess diskors tal-Muntanja jgħid lid-dixxipli tiegħu biex jaħfru u biex ikunu ġenerużi fl-imħabba tagħhom. Hekk li ma jippretendu xejn mingħand ħadd ieħor meta jħobbu lill-oħrajn. Iqiegħed ukoll in-nisrani ġewwa fih innifsu bejta ta' mħabba li ma jħalli lil ħadd u lil xejn iwaqfuh. Il-karità hija azzjoni, mhux reazzjoni. Jiġri x'jiġri tibqa' tħobb. L-ikbar eżempju ta' dan huwa Sidna Ġesu Kristu fuq is-salib. Ma ħallix il-kefrija u l-mibeda ta' dawk li salbuh jibdluh. Ħafrilhom minn fuq is-salib biex jibqa' jħobbhom. Missier, ħafrilhom għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu. Il-post fejn titkattar l-imħabba biex tkun karità hija l-familja li tgħix il-barka tas-sagrament ta' żwieġ. Imsejsa fuq l-imħabba tagħhom li ssir karità. Dak li jfisser isir ġisem wieħed. Anki fil-fidi li jaqsmu bejniethom. Il-post fejn tikber il-karità hija fil-komunità nisranija li hija spazju fejn kulħadd jitkellem bl-istess mod. Il-lingwaġġ tal-valuri li għallimna Sidna Ġesu Kristu. Eżis, f'dan ir-randan inħeġġukom biex tagħmlu dawn l-għażliet u tgħixuhom. Hekk biss nibdew nintarfu bħala knisja li miexja fuq il-passi ta' Sidna Ġesu Kristu, li hu t-triq, il-verità u l-ħajja. L-emejja l-oħra li nagħmlu f'isem ir-reliġjoni nistqarru, iridu joħorġu minn din il-fidi u l-imħabba tagħna biex ikunu skont dak li jrid Alla. Natukom il-barka pastorali tagħna, bran ta' kulġiet mis-sema.